Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Tkompli ta' għal-maskla tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista dwar kemm tassew għandha l-interess nazzjonali għal-qalba waqt li l-partit ta' Bernard Gregg spiss ħamba li hemm xi nuqqas ta' konsultazzjoni mill-Gvern fuq temi li joqtu liċ-ċittadini, fil-verità kien propju li fl-aħħar żmien injora talbiet li sarulu biex jassenja lil xi ħadd ħalli esprimi l-fehma tal-Oppożizzjoni fuq l-Istrateġija Nazzjonali Viżjoni Malta 2050. Kien il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri li żvela kif l-Oppożizzjoni ħallitu fil-għama wara li kien stedina l-konsultazzjoni fuq il-politika li diġà ġiet diskussa ma' diversi stakeholders dwar kif għandu jkun pajjiżna sa 25 sena oħra. Fil-fatt f'intervent fil-Parlament fejn itratta l-Viżjoni Malta 2050, il-Ministru ddikjara li għalkemm bad diversi emails il-Kap Nazzjonalista nnifsu u baqa' bla risposta. Jiena l-appell tiegħi nerġa' hawnhekk. Nappella l-Oppożizzjoni li minkejja li bat tal-darba 2, 3, 4 darbiet sal-lum għadni ma rċivejtx risposta meta ħaniltaqgħu mal-Oppożizzjoni. Aħna bħala Gvern diġà minna t-targets tagħna u minnhom pubbliċi meta dan il-proċess irid jiġi konkluż. Nerġa' nappella b'mod ġenwin. Waqt li hawn għam il-wib tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar jgħid li Bernard Gregg kien wieġeb lill-Ministru kien qed jistenna minn għandu data, pront kien il-Ministru Xkembri li tenna li dan ma kienx minnu. Bat l-ewwel stedin uffiċjali kap tal-Oppożizzjoni. Erġajt batlu reminder fis-16 ta' Diċembru għax baqa' ma wiġibniex. Erġajt bat reminder oħra fit-22 ta' Diċembru għax baqa' ma wiġibniex. Wiġibni fl-14 ta' Jannar fej qalli biex intih data wara xahar. Dik id-data tajtielu il-ġimgħa l-oħra, id-data hija 4 ta' frar. Iżda kif kompla l-Ministru, it-taħwit u d-diżorganizzazzjoni fl-Oppożizzjoni ta' Bernard Gregg ma jifqux semmek biss. U tlabtu jinnomina niskemm irid, tlabtu jekk irid jippreżenta rapporti jippreżenthom ukoll, qedlu jtini persuna sabiex jikkoordna daw il-laqat. Dik għadha ma ġietx, illum stess erġajt batlu reminder oħra biex jitini dil-persuna għax id-data tal-4 ta' frar ilni li tajtielu u sal-lum għadha ma waslit. Il-Viżjoni Malta 2050 għandha lan li tfassal id-direzzjoni strateġika għal pajjiżna għad-deċenji li ġejjin, b'attenzjoni partikolari fuq il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini kollha, waqt li wkoll tinkludi miri speċifiċi li għandhom jintlaħħu sal-2035 biex bekk ikun hemm progress aktar sostenibbli.